Matul il-presidenza tiegħu George Abela rnexxielu jaħdem biex inissel sens ta' għaqda nazzjonali u dan jiġduh il-bosta attivitajiet li jittellaw matul is-sena bris il-Community Chest Fund fejn il-poplu Malti jikkontribwixxi bih ġaru. Iżda l-esponenti nazzjonalisti jidher li din il-ħidma mill-presidenza iridu jnessuha u jagħtu laqta partiġana u dan permezz ta' kampanja b'attakki kontra l-President. Kemm permezz ta' kummenti fuq blogs, ittri fil-gurnali nazzjonalisti, kif ukoll permezz tal-programmi televizivi fuq l-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista, komplet il-kampanja ntiża kontra l-President fejn saħansitra jitolbuh biex jirriżenja mill-kariga. Jiena lija, il-President għandu jirriżenja. U daqshekk. Nirringrazzja. President mill-lum stess għandu jirriżenja. Sa dan it-tant wara li kienet ila għaddejja l-kampanja sistematika kontra l-President, l-istess Partit Nazzjonalista ħareġ stqarrija fejn jikkritika bl-aħrax l-aġir tal-President u fl-istess waqt jappella lil pubbliku biex jibqa' jgħin il-Community Chest Fund. Sa dan it-tant kien hemm diversi rapporti fil-gazzetti tal-ħadd li taw ir-reazzjonijiet tagħhom dwar din il-kampanja kontra l-President. Kelliem mal-Prim Ministru qal li kienet ħasra li kien hemm nies b'aġenda tagħhom li kienu qed jippruvaw iħassru reputazzjoni ta' President li tant ħadem biex titnissel laqda fost il-poplu u b'mod partikolari favur il-Community Chest Fund u istituzzjonijiet ta' karità. L-istess kelliem ma żied jgħid li fatt li kien hemm proposta biex tingħata għajnuna l-taħriġ lil membru tal-istaff kienet investiment fir-riżors umanu xi ħaġa pożittiva. Fil-verità l-offerta li saret ma ntlaqatx u għaldaqstant m'hemmx fuq ix wieħed jitkellem aktar. Sa dan it-tant il-Prim Ministru Joseph Muscat tkellem dwar il-Presidenza u x-xogħol li jsir mill-President wara l-laqgħa li kellu aktar kmieni mal-kap tal-Oppożizzjoni. Tajjeb infakkar li forsi ftit nies huma konxi li l-President tar-Repubblika bħala kap tal-Istat, it-tradizzjoni titlob, kien hemm ftit biss eċċezzjonijiet minn żmien għal ieħor, illi jagħmel konsultazzjonijiet b'mod separat kemm mal-Prim Ministru kif ukoll mal-kap tal-Oppożizzjoni, ġifieri hemm diġà tip ta' konsultazzjoni istituzzjonali.